Waqt żjara fuq il-kampus tal-MCAST Fraħal ġdid il-ġimgħa filgħodu l-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista Roberta Metsola intlaqat minn rabbja ta' grupp ta' studenti li akkużawha li responsabbli għal ġenoċidju li qed jitwettaq fil-medda ta' Gaza mill-forzi Iżraeljani. Ħabbar dan il-moviment graffitti fuq il-midja soċjali waqt li Metsola kienet qed tapprofitta ruħha minn okkażjoni oħra għar-ritratti. Iż-żgħażagħ kienu qed jirreaġixxu għas-żjara li Metsola għamlet f'Iżrael kważi xahar ilu flimkien mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Hemmhekk huma appoġġjaw lill-Iżrael u tawh il-barka biex iwettaq dak li jrid f'Gaza fl-istess ħin li ġew injorati l-liġijiet internazzjonali. Minn dakinhar it-tnejn kienu akkużati li ħadu pożizzjoni li qatt ma kellhom jieħdu f'isem l-istituzzjonijiet li jirrappreżentaw u mingħajr lanqas biss ġabu l-approvazzjoni tal-istess istituzzjonijiet Ewropej u fl-istess ħin tal-Istati Membri. L-inizjattiva ta' Metsola wkoll spiċċat ġabet f'baħar tankwiet lil von der Leyen tant li issa taffaċċja vot ta' sfiduċja fil-konfront tagħha. Il-ġimgħa filgħodu Metsola ntlaqat bajjat ta' diversi studenti li ġarrew placards li jgħidu li kienet responsabbli għal ġenoċidju u akkużawha li għandha d-dem fuq idejha ta' eluf ta' innoċenti Palestinjani wara li appoġġjat lil dawk li huma sejħu bħala kriminali tal-gwerra u żbilanċjat ruħha favur Iżrael waqt li dan b'mod indiskriminat qed jimmassakra lil Palestinjani. Sa dan it-tant quddiem dan kollu Roberta Metsola ma reġgħetx ħarġet mid-daħla prinċipali minn fejn daħlet aktar qabel u sabet studenti jipprotestaw kontra tagħha. Hija għamlet dan biex tevita lill-istudenti li jipprotestaw u lill-ġurnalisti li nġabru biex jistaqsu għad-domandi barra l-MCAST. One News jista' jiżvela li l-pjan kien li Metsola toħroġ mid-daħla li daħlet minna u anke ddur mal-istudenti. Iżda la darba rat l-istudenti jipprotestaw kontrija, qabdet lift, niżlet minnu u ħarġet dirett mill-parkeġġ taħt l-art. Hekk evitat lill-istudenti u anke lill-ġurnalisti li kienu fuq barra jistennewa biex jistaqsu l-mistoqsijiet. Fil-fatt sors ta' One News minn ġewwa l-MCAST spjegalna kif Metsola kellha ppjanat ukoll li tiltaqa' mal-istudenti fil-kantin tal-istess kulleġġ. Madankollu quddiem dan kollu bħeffa li ma bħala dlonk ħarġet kwiet bilan li ma tattirax aktar attenzjoni.